Li ma kienx għad-donaturi tad-dem kieku jien m'għadniex hawn. Dan kien kliem Janet Mikallef, ommu infermiera li 7 snin ilu ħakmet tal-marda tal-kanċer. Li kieku ma kienx għad-donaturi tad-dem jiena llum il-ġurnata m'għadniex hawn. Il-tip ta' kanċer li ħakimni kien akut u kelli bżonn trasfużjonijiet tad-dem għax kien qed joqtolni bil-mod il-mod. Li kieku mhux għalihom jiena kieku t-tifel m'għandux omm. Llum il-ġurnata u ommi u missieri ikunu tilfu t-tieni wild. Tul il-kors tal-fejqan, Janet kellha bżonn tirċievi numru sostanzjali ta' boros tad-dem kif ukoll trappjan tal-mudullun. Illum Janet qed taħdem bħala infermiera u minkejja li saħħitha ma tippermettilix li tagħti dem, hija xorta ħeġġet lil dawk li jistgħu sabiex iżuru l-bank tad-dem. Corazon Mizzi, kantanta u preżentatriċi, ukoll qasmet l-esperjenza tagħha u spjegat kif ftit ta' snin ilu kienet kważi tilfet ħajjitha li ma kienx għad-donaturi tad-dem li tawa dem rari ħafna. Jiena naħseb li qatt ma tista' tkun taf meta ħadd tiġi s-sieqa tiegħek, jiġifieri inti qatt ma tista' tgħid id-destin fejn waslek bħalma ma kontx naf jiena x'tiegħi kien inċident sorpriża ma kontx qed nistennih u mnalla kien hemm lesti l-boros, jiġifieri mnalla kienu d-donaturi tad-dem li ma qagħdux jistennew id-domanda, ma qagħdux jistennew illi xi ħadd jgħidilhom isma' murat id-dem kienu hemmhekk pronti għalija biex jiena noħodhom straight away meta kelli bżonnhom u bekk jiġifieri ssir il-ġid. Jiġifieri l-unika kelma li nista' ngħid hija grazzi. Dawn iż-żewġ esperjenzi ġew irrakkontati waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Jum Dinja għad-Donaturi tad-Dem fil-Palazz ta' San Anton. Il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka spjegat dwar l-importanza u ta' tħajr lil eluf ta' donaturi li regolarment iżuru l-Bank tad-Dem. Il-President irringrazzjat lil ħaddiema tal-Bank tad-Dem għad-dedikazzjoni u passjoni li għandhom. Hija rringrazzjat ukoll id-donaturi kollha li xi darba jew oħra taw id-dem. Faħret ukoll kif pajjiżna huwa xempju tad-donazzjoni altruistika. Fit-tmiem ta' din l-attività, il-President qasmet numru ta' onuri lil diversi donaturi, fosthom lis-Sur John Mikallef Engerer li fit-30 sena li ilu donatur ta' aktar minn 100 borża dem li nataw lil madwar 300 pazjent fil-bżonn. Huwa sostna li ħadd m'għandu jixxaħħam mal-marit għax din id-donazzjoni altruista tista' tfisser id-differenza bejn ħajja u mewt.